Fil-katekesi tagħna llum eżisti se nkomplu nirriflettu fuq il-littra apostolika li l-Beatu Ġwanni Pawlu II kien tagħna fil-bidu tal-millenju ġdid hekk kif konna laqna ċelebrazzjonijiet tal-ġublew tas-sena 2000, ġublew li tant kien għall-qalb il-Papa Ġwanni Pawlu II sa mill-bidu tal-pontifikat tiegħu kien ħass il-missjoni li hu kien imsejjaħ biex idaħħal il-Knisja fiċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-ġublew il-kbir tal-Inkarnazzjoni. U anke Ġwanni Pawlu II kien jemmen bissieħ li s-sena tal-ġublew se titħalli frott spiritwali fil-Knisja u kien għalhekk propju li feluq din is-sena kien tagħna din littra apostolika li hija sabiħa immens ta' valur kbir għat-tiġdid tal-Knisja fi żminijietna. Konna qegħdin nikkummentaw is-istijaj f'daw il-katekeżijiet il-test ta' din littra apostolika u dal-aħħar kont qed nikkummenta il-ħsibijiet tal-Papa Ġwanni Pawlu II fuq it-talb li huma l-paragrafu 33, il-numru 33 f'din littra apostolika fil-bidu tal-millenju ġdid. Illum ħanalqu il-parti tat-talb meta Ġwanni Pawlu II jagħlaq b'dan il-mod u jgħidlek: Iva, ħuti eżis, il-komunitajiet tagħna nsara jeħtieġ li jsiru skejjel ġenwini ta' talb. Fejn il-laqgħa tagħna ma' Kristu ma tfissirx biss filli nitolbuh jagħtina l-għajnuna tiegħu, iżda wkoll f'radd il-ħajr, tifħir, adorazzjoni, kontemplazzjoni, smigħ u devozzjoni mħeġġa sakemm il-qalb tintilef l-imħabba. Talb intens, veru, imma ma joħodniex il-bot mill-impenn tagħna lejn l-istorja. Waqt li jiftħinna qalbna l-imħabba talla, jiftħinna wkoll qalbna l-ħutna u jagħtina l-qawwa biex insawru l-istorja skont il-pjan ta' Alla. Ejjew neħdu biċċa sistier l-kliem tal-Beatu Ġwanni Pawlu II u naraw x'qed jgħidilna. Iva ħuti eżis jibda billi jgħid. Meta titkellem dan il-mod anka qed turi xi ħaġa li qed tagħmel enfasi fuqha, iva ħuti eżis. Jiġifieri dak li l-Papa qiegħed jgħid l-ewwel ħaġa qed jindirizzah lilna bħala aħwa. Tgħidu x'hemm f'kelma, le, hemm ħafna. Għaliex aħna fil-Knisja kulħadd jieħana aħwa ta' xulxin. Il-Knisja hi fraternità. San Franġista Assisi kellu ħafna f'qalbu din il-viżjoni għall-Knisja u għall-umanità li ssir fraternità aħwa ta' xulxin fi Kristu. Allura Ġwanni Pawlu II bħala Papa u hekk mhux qed jgħidilna dan biss bl-awtorità tiegħu ta' Papa fil-Knisja, imma qed jgħidilna bħala ħutu għaliex aħna qed nagħmlu mixja ta' aħwa bejnietna flimkien. U x'inhi l-istedina tiegħu hija din. Il-komunitajiet tagħna nsara jeħtieġ li jsiru skejjel ġenwini ta' talb. Mela qed jitkellem l-ewwel ħaġa mill-komunitajiet tagħna l-insara. Mhux qed jitkellem għal ħajja personali individwali tagħna tat-talb, dik ukoll rajna l-valur tagħha f'katekeżijiet qabel meta Ġwanni Pawlu II ukoll jitkellem minnha. Ma l-ewwel ħaġa qed jagħmel enfasi li int ma tistax tkun nisran jekk mhux f'komunità. U din hija xi ħaġa li għandna bżonn naqbduha mill-ġdid fil-mixja tal-ħajja tagħna. Ma nistgħux inkunu nsara jekk mhux f'komunità. Għandha bżonn toħroġ iktar biċ-ċar fi żminijietna l-identità tagħna nsara Kattoliċi li ngħixu f'komunità ta' fidi, komunità ta' tama u komunità ta' mħabba. Nies li jafu l-xulxin, nies li jaqsmu l-kelma talla bejnietom, nies li jafu l-bżonnijiet ta' xulxin. Ovvjament dina m'iniex ħassir fil-parroċċi tal-Massa. Di mhux ħassir fil-qudies ta' nhar ta' Ħadd li għalih attendulek numru kbir ta' nies. Imma Knisja għandha bżonn anke f'pajjiżna li tirristruttura lilha nfisha f'komunitajiet iktar żgħar fejn l-insara jistgħu jikbru bejniethom għas-sapport u l-għaqda ta' bejniethom u biex jgħixu l-Vanġelu flimkien.
Issa l-Papa qed jgħid li dawn il-komunitajiet ta' Nsara jeħtieġ li jsiru hemm dik il-kelma jeħtieġ. Jiġifieri dan li se jgħidilna huwa bżonn indispensabbli midina mhijiex għara. Nissuġġerilkom li jekk tridu ssiru u issa naraw se nsiru. Le, il-Papa mhux qed jagħmilna suġġerimenti, mhux qed jgħidilna ara jekk din l-idea toġobkom għamluha. Le, meta qgħid jeħtieġ fil-Vanġelu meta Ġesu juża dil-kelma jeħtieġ dej bil-Grieg, turina li hija xi ħaġa li ġejja minn Alla. Turina li din hija ridet Alla lina, mela din mhix kelma eżisti li llum inti qed tismagħha u għadha ma tagħmel xejn dwarha. Għax dan wieħed mid-dnubiet illi għandna ta' min imur il-Knisja, ta' min qed jisma' anke daw il-katekiżijiet li nisimgħu u ma nagħmlu xejn. Li nisimgħu u ma nagħmlu xejn eżistijej. Imur bil-maqlub ta' dak li Ġesu jrid minna. Ftakru l-parabola tal-ibla u l-għaqli. L-ibla huwa dak li jisma' l-kelma, mhux ma jisma'ix, imma ma jibnix ħajti fuqu, jiġifieri ma jubdijiex. L-għaqli huwa dak li jisma' il-kelma u jibni ħajtu fuq il-kelma. U ħafna drabi jista' jkun li aħna għalkemm nisimgħu l-kelma tal-Alla nibqgħu bolof fil-ħajja tagħna. F'sens bibliku. Għaliex nisimgħu il-kelma, nisimgħu tant talks tajbin, riflessjonijiet, u mbagħad noqgħod ngħidu kemm ħadd pjaċir, taf kemm jaf x'jgħidlek il-Fader, kemm tallimt, proset. X'għamilt? Ġesu dak interessah. X'għamilt? Il-kelma tiegħu tagħmilha ċara. Jekk ma nisimgħux u ma nubdux il-kelma tal-Alla, allura ddimdu fuq ir-ramel u mal-temp kollox jiċċaqlaq. Issa ħna din fi żminijiet eżisti, jekk il-Papa qed jgħidilna jeħtieġ ejjew noħduha bħala ridet Alla lina. Mhix option. Di mhux mort supermarket u jekk toġbok toħodek ma toġbok ma toħodix u jekk issib xi ħaġa irħas tixtrila. Din mhijiex option. Din hija sejħa ta' Alla lina. U x'qed jgħidilna l-Papa Ġwanni Pawlu Tieni li jeħtieġ li jsiru l-komunitajiet tagħna Nsara skejjel ġenwini ta' talb, mhux skejjel ta' talb, skejjel ġenwini ta' talb. U dan eżistijaj irridu nagħtu widen għalih bil-kbir. Skejjel ġenwini ta' talb. Hekk irridu nkunu. U l-Papa se ġifieri qed jgħidilna isma' l-iktar ħaġa profonda fil-komunità nisranija il tkun komunità li titlob il-liturġija. Komunità li titlob. Komunità li titlob li nsaru ma' komunitajiet ta' talb. L-iktar ħaġa profonda. Min studja ftit il-Papa Ġwanni Pawlu Tieni kelli l-opportunità nidħol daqsxejn iktar fil-fond fit-tagħlim tiegħu għaliex il-dissertation li nagħmel liċenzjat fl-istudji tiegħi propju titratta fuq Ġwanni Pawlu Tieni, mod partikolari t-tema ta' saċerdozju u l-Ewkaristija fil-kitbiet ta' Ġwanni Pawlu Tieni. Ġwanni Pawlu Tieni kellu ħafna din il-viżjoni li l-iktar ħaġa profonda importanti fil-Knisja u allura fin-nisrani, fis-saċerdot, fiż-żwieġ, fir-reliġjuż, fil-missjonarju hija l-qdusija. Li l-Knisja qiegħda hemmhekk biex tqaddes l-umanità u l-ewwel titqaddes hi. U il-mezzi tal-qdusija huma t-talb u s-sagramenti. Il-ħajja tat-talb u ħajja tas-sagramenti. Allura anke hawnhekk il-Papa qed jagħmilha li l-uffiċċju tal-qdusija allura l-liturġija għax il-ħajja tat-talb li taqadna magħha għandha priorità. U din irridu nistaqsu lil nfusna aħna il-komunitajiet reliġjużi tagħna. It-talb u l-priorità anke li titlob huwa apostolat. Anka li titlob huwa evangelizzazzjoni fih innifsu. Din kien skoprija ħafna wieħed mill-qaddisin ta' żminijietna l-Beatu Charles de Foucault li kien fehem li anka bl-adorazzjoni ewkaristika biss huwa waħdu fiskiet mingħajr kliem seta' jkun ta' qawwa effikaċi li tħalli l-frott fuq l-oħrajn u speċjali f'artijiet Musulmani. Għaliex dik kienet anka is-sejħa u l-missjoni tiegħu fil-Knisja. Din inkunu mela eżisti li narfu l-ewwel qabel kollox il-ħajja tat-talb, il-parroċċi tagħna. Kemm verament qegħdin ninvestu fil-ħajja tat-talb tagħna, fil-liturġija tal-komunità. Kemm qed naraw li ċ-ċelebrazzjonijiet tal-liturġija allura l-quddies,
il-liturġija tas-sigħat fejn tintalab man-nies, qed jiġu ċelebrati b'mod dinjitus, b'mod li jedifika, li jħeġġeġ il-qalb tal-poplu talla, u mhux b'mod li jeqret il-poplu talla li tmur biex tisma' l-quddies u kant stunat jew kummentarji li jdejquk, jew ritu kantalini, jew tmur titlob ir-rużarju fil-Knisja imxi u ġerri u qerda waħda li tiddejjaq ikollok abtiet titlaq il-barra u mhux tibqa' hemmhekk. U tisma' kant li verament idejqek, dawn huma realtajiet li għandna eżistijie. Mhux qed ngħidhan bi kritika li nkissru, le, u ħadd m'għandux juħalih. Jekk aħna marbutin ma' nfusna, jekk taf li inta tiddejjaq il-ħadd ieħor, imma tibqa' hemm għax tieħu għalik li titċaqlaq u torbotit il-kappillan għax ma jistax jirranġa xejn minħabba fik, għandek il-peace quddiem Alla tal-bqija tal-komunità. Kun umli jekk m'intix tajjeb għal dak is-servizz li qed tagħti warrab. Mhux b'nuqqas ta' apprezzament, b'ħafna umiltà. Għandna l-eżempju tal-Papa Benedittu 16, illi għax wasal f'sitwazzjoni fejn ma setax ikompli l-ministeru tiegħu, ċeda s-servizz li kien qed jagħti biex jagħtih ħadd ieħor fil-Knisja. U aħna din iridu naraw eżistijie. Xi kuntant insibu momenti fil-liturġiji tagħna fejn affin, korijiet pereżempju. Basta kuntenti kantaw huma u juri kemm ikantaw sabiħ, imma kuntenti li mbagħad in-nies dak il-kant ma jafuh xi ħadd ma jkanta. Basta nużaw kant li aħna joġobna, anka jiġu l-festi pereżempju tal-parroċċi, fl-iktar momenti fejn suppost il-komunità tiċċelebra, nużaw kant biex ħadd ma jkanta. Ħanieħdu pjaċir joqogħdu jisimgħuna. Dan mhux spirtu nisrani, il-Knisja mixjew għal korijiet. U għandna bżonn inbidlu l-mentalità. Ovvjament hawn min jieħu għalih meta jsimek titkellem hekk, però jekk ħanibqgħu hekk fil-Knisja, ħajibqa' jsaltan l-egoiżmu tagħna, il-jien tagħna. U l-Knisja hija l-post fejn inti tmut. L-ewwel kundizzjoni tad-dixxipulat min irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Il-karrieriżmu fil-Knisja mhux nippuntaw b'subajna biss lejn is-saċerdoti ta'. Hemm tant u tant nies oħrajn li jridu jagħmlu karriera fil-Knisja, semmejt l-ixju tal-kant waħda minnhom, ma mhux biss. Irdu nkunu umli eżistijie u naraw jien qed nagħti servizz għall-komunità li titlob jew biex jiena nsemma leħni, jew biex jien nuri lili nnifsi, nuri kemm naf, nuri x'naf. Dawn huma kollha l-affarijiet eżistijie irdu nagħmlu eżami tal-kuxjenza fuqhom. Mhux biss is-servizz li naraw li fil-komunità nisranija hekk il-ħajja tat-talb kemm importanti. Naraw li l-parroċċi tagħna jsiru skiel ġenwini ta' talb. Meta kienet fl-aħħar aġenda tal-Kunsill Pastorali Parrokjali il-ħajja tat-talb tal-komunità nisranija li jien appartieni? Meta minna evaluation tagħha? Meta provajna nagħmlu ftit think tank kif nistgħu ngħinu il-parroċċja tagħna il-membri jitolbu aħjar. Is-saċerdoti kemm priorità di fil-ħajja tagħhom li mhux biss jitolbu huma imma li jgħallmu n-nies kif jitolbu. Ir-reliġjużi kemm qed jarawha din ir-responsabilità li jkunu komunità ta' xhieda anke li titlob flimkien u mhux kulħadd tar-rasu. Eżistijej il-kol kemm aħna għandna x'naqtfu fuq dil-erja fil-ħajja tagħna. Ġwani Pawlu t-tieni x'qed jgħid li hija x'jagħmel il-komunità nisranija skola ġenwina ta' talb. Hawnhekk il-Papa se jagħtina f'dal paragrafu x'qed jifhem huwa li l-knejjes tagħna, il-komunitajiet ta' nsara, l-parroċċi tagħna, l-aqdiet tagħna, l-movimenti tagħna isiru skola ġenwina ta' talb. Mela, jgħidek fejn? Il-laqgħa tagħna ma' Kristu mela t-talb mhux laqgħa mien nifsi. It-talb mhux feeling good. It-talb mhuwiex biex jiena noqgħod nagħmel il-meditation kif qed tidħol illum b'ċerti sistemi ta' talb mhumiex insara illi jeħtlu anka fl-imħuħ tagħna. It-talb huwa laqgħa ma' Kristu, hija laqgħa ma' Ġesu, mhijiex laqgħa ma' ħsibijiet ta' moħħi, mhijiex laqgħa ta' riflessjoni tiegħi, hija laqgħa mal-mulejje li huwa ħaj. L-ewwel qabel kollox. Il-laqgħa tagħna ma' Kristu ma titfissirx biss filli nitolbuh jagħtina l-għajnuna tiegħu
Mela qed jgħidilna għaliex beda biha din, ma tfissirx bis-sekk. Qed jgħidilna żewġ affarijiet. Qed jgħidilna li l-ewwel ħaġa li hekk ukoll. Li aħna iva il-laqgħa tagħna mal-mulej nitolbu l-mulej jagħtina l-għajnuna tiegħu il-grazzja tiegħu mulejjini. Tant nies marru għand Ġesu biex Ġesu jfejjaqhom. U jalla nibqgħu mmorru għand Ġesu biex Ġesu jfejjaqna. Ġesu għadu jfejjaq illum. Tant nies talbu l-Ġesu jinħelsu mix-xjaten. U anke llum għandna bżonn nitolbu għadin, għax tant nies huma marbutin mix-xjaten fil-ħajja tagħhom anke jekk ma nemnuhx. U xi drabi l-ewwel ma jemnux huma f'ċerti ċirkustanzi min suppost l-iktar li jemmen ir-rajja tal-Knisja. Irridu jitolbu huma wkoll għall-ħelsien tal-poplu tagħha, kif qed jurina anke l-Papa Franġisku. Iva, nitolbu l-mulej għall-grazzja u ma nix inwaqqgħu għaċċaj dan it-tip ta' talb. Li ħafna drabi huwa l-ewwel mod kif anke nies il-bot minn Alla, nies il-bot minn Ġesu mill-Knisja, huwa l-ewwel tarġa li biha jersqu lejn Ġesu. Ma nix inkissru din l-għamla ta' fidi. Li forsi mhix il-fidi perfetta, forsi mhix il-fidi matura, imma min jibda bil-fidi matura fil-mixja ta' fidi? Min jitla mill-ewwel it-taraġġ kollu f'daqqa? Ħafna drabi l-ewwel laqgħa mal-mulej hija billi nitolbu dan it-tip ta' talb, mulej għatini. Ċertament mhux l-iktar talb matur, però ma jfissirx li mhuwiex talb u ħafna drabi dan huwa il-mezz li bih ħafna nies jibdew. Issa l-Papa qed jgħidilna Ġwanni Pawlu t-tieni li ma tfissirx li t-talb tagħna huwa dan biss fil-li nitolbu jagħtina l-għajnuna tiegħu, iżda wkoll u hekk ħanaraw dawn l-għamliet ta' talb li Ġwanni Pawlu t-tieni qed jissuġġerixxi lilna bħala komunità nisranija biex nikbru fihom, biex inkunu skejjel ġenwini ta' talb. Ir-ratt il-ħajr. Ir-ratt il-ħajr huwa meta inti tgħid grazzi lil Alla għal grazzi li jagħtik. It-tifħir. It-tifħir huwa meta inti tfaħħar l-Alla għal dak li hu, mhux għal dak li jagħmel miegħek. Meta tfaħħar l-Alla għal dak li jagħmel miegħek, qed trodlu ħajr, qed tgħidlu grazzi. Meta tfaħħar l-Alla għal dak li hu, dak huwa t-talb ta' tifħir. Dawn huma żewġ elementi li nsibuhom tant fit-talbi tas-salmi pereżempju. L-adorazzjoni. L-adorazzjoni mhux qed tfaħħar l-Alla għal dak li hu m'għandek il-qima fil-qalb tiegħek. Li tant drabi hija qima fis-skiet fejn inti tirrikonoxxi l-Alla bħala Alla. U hawnhekk ma nistax ma nsemmix il-bżonn li nesprimu dil-adorazzjoni tagħna lill-Alla. Ma speċjali fl-adorazzjoni Ewkaristika. Li nsibu l-ħin adoraw il-mulej fl-Ewkaristija. Il-kontemplazzjoni. Il-kontemplazzjoni hija meta tħalli qalbek u qalb Ġesu jingħaqdu ħaġa waħda flimkien. Din il-kontemplazzjoni, qalbek u qalb Ġesu jingħaqdu ħaġa waħda flimkien. Is-smieħ li nisimgħu b'attenzjoni l-kelma ta' Alla, li nagħtu widen, li naqraw ta' spiss il-Vanġelu, li nisimgħu l-kelma tajjeb fil-Knisja. Devozzjoni mħeġġa, iva, sentiment tal-qalb tagħna, lotja sħiħa tagħna, għax devozzjoni dak li tfisser li tkun dedikat kompletament, b'mod imħeġġeġ bin-nar tal-Ispiritu li nkunu mogħtija kompletament tal-mulej. U dan jgħid sakemm il-qalb tintilef l-imħabba. Dan hu l-għana ħari tat-talb, li qalbna tintilef fl-imħabba. Hawnhekk il-Papa huwa eku ta' talim ta' San Ġwan tas-Salib li tant fem li l-ħajja spiritwali tal-bniedem li tittanala f'dan iż-żwieġ mistiku. Dil-laqda sħiħa ta' mħabba li aħna nintilfu bħal qatra f'oċean, bħal ħuta fl-ilma kien jgħid San George Preka. L-ilma li mħabba talla u aħna dik il-ħuta fih. Mela dan qed jgħidilna bħala talb il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni. Qed jgħidilna jkompli jgħidilna talb intens, veru. Mela mhux ngħidu talba, għax ħafna nies jgħidulhom titolbu, ta' fader ngħid 3 familjiet il-Madonna qabel norqod is-salib filgħodu le kuljum nitlob fader jien. Okej, ċertament li qed tagħmel huwa tajjeb dak. Però dan mhuwiex it-talb li ħajżhom minn għaddejjin eżistijie. Mhux it-talb li se jdaħħalna f'relazzjoni profonda mal-Alla. Talb intens. Veru, skont ma tallimna llum.
imma ma joħodniex il-bot mill-impenn tagħna lejn l-istorja, mela t-talb veru mhux biss ir-relazzjoni miegħi mal-Alla, huwa t-talb fejn ir-relazzjoni tiegħi mal-Alla tiftaħni għall-bniedem, tiftaħni għas-soċjetà, tiftaħni għall-bżonnijiet tal-oħrajn. Li jiena nitlob qalbi ma tinfetaħx għall-bżonnijiet tal-oħrajn, mhux hemm xi ħaġa ħażina fija, għax fina hemm l-egoiżmu dik nafuh, hemm xi ħaġa ħażina fit-talb tiegħi. Jekk it-talb tiegħi mhux jiftaħni għall-oħrajn, allura għandna problema. Hawnhekk irridu nifhmu kif it-talb huwa l-bażi tal-evanġelizzazzjoni. L-evanġelizzazzjoni tiftaħna għall-oħrajn biex nagħtuhom il-Kristu. Però l-qalb tagħna tinfetaħ għall-oħrajn daqskemm aħna qed nintaqgħu verament mal-mulej. Verament mal-mulej. Ma nistgħux li t-talb tagħna jbedna milli nxamru l-kmiem u naħdmu fis-soċjetà. Int ma tistax titlob u ma tiddefendix id-drittijiet veri mhux inventati tal-bniedem. Int ma tistax titlob u quddiem l-inġustizzi li tara inti tal-ħalqek. Int ma tistax titlob u quddiem il-korruzzjoni int ma tagħmel xejn. Int ma tistax titlob u quddiem il-bżonnijiet tal-ġara inti tibqa' għaddej għax għandek ħafna x'tagħmel. Int ma tistax titlob u quddiem il-bżonn tal-familja ma tidħolx għalih. Int ma tistax titlob u talaq qalbek għal min qed ibati l-immigrazzjoni illegali. Int ma tistax titlob u talaq qalbek għal prostituti. Int ma tistax titlob u talaq qalbek għal persuni drogati. Int ma tistax titlob u talaq qalbek għal persuni divorzjati. Int ma tistax titlob u talaq qalbek għat-tfal li jiġu abbużati. It-talb eżistijaj irid jiftaħna l-oħrajn għal tant sitwazzjonijiet oħrajn. Jekk le hemm xi ħaġa ħażina fit-talb tagħna. Mela t-talb intens veru, imma ma joħodniex il-bot mill-impenn tagħna lejn istorja, impenn qed jgħid il-Papa mhux li xi kuntant tagħmel att ta' karità li timpenja lilek innifsek. Waqt li jiftħilna qalbna l-imħabba talla, mela fit-talb aħna nilqgħu l-imħabba talla, jiftħilna wkoll qalbna għal-ħutna. Il-bnedmin l-oħrajn huma ħutna, it-talb jibnina f'komunità, fi fraternità. U jagħtina l-qawwa x'il-qawwa ma tiġix minn naraw mela it-talb jiftaħ qalbek għal ħutek, imma t-talb jagħtik il-qawwa biex jinsawru l-istorja skont il-pjan ta' Alla. Biex l-istorja sisti tal-bniedem illum nibqgħu nibnuha skont il-pjan ta' Alla. Aħna nixu f'soċjetà li hija l-bot minn Alla. Li l-pjan illi l-istorja kif qed tinbena hija mhux mingħajr Alla, hija kontra Alla f'ċerti momenti. Meta ngħaddu liġijiet li jmorru kontra l-kelma ta' Alla aħna Antikrist. Għanna kontra Kristu, l-Antikrist fi żminijietna, li nibnu soċjetà kontra Alla. Il-ħajja tat-talb, meta fiha nilqgħu l-imħabba tal-Alla, tiftilna qalbna għas-soċjetà li aħna ngħixu fiha, li nisrani ma jistax jitbiet mill-impenn soċjali tiegħu. Imma jrid li l-ħajja tiegħu f'Ġesu tiftħu għar-realtà soċjali bl-isfidi kollha li hemm li huma kbar biex inwasslu il-Vanġelu Ġesu u nibnu soċjetà aktar umana li tkun iktar denja għall-bniedem u li tiglorifika l-Alla fi żminijietna.